Isma' jena kif semmejt il-ġeneru. U jista' jkun li f'dil-konverzazzjoni biex ta' again irridu niddefinixxu id-differenza bejn ġeneru u sess. Jien għandi idea ta' x'inhu ma dawn l-affarijiet, però naħseb inti l-esperta biex ta' jekk tista' definitions, kif nifhimha jiena xin iktar esperta fuq l-aspett bioloġiku. Ġifieri l-aspett bioloġiku jitkellem dwar is-sess, ġifieri dak li huwa marbut ma' l-anatomija, l-fiżjoloġija, l-organi riproduttivi, x'tip ta' ovvjament ċelloli riproduttivi tipproduċi u da kollu, ġifieri dak huwa s-sess. Is-sess bioloġiku kull m'hemm tnejn, jew raġel jew mara, ġifieri it's a binary thing. Xi ħaġa li fin-natura tara ħafna. Ġifieri imma jissu kultant speċi ta' nibżgħu minnha hija ristretta wis għandek sistema bbażata fuq żewġ affarijiet biss. X'ħan nagħmlu biex nakkomodaw il-varjazzjonijiet kollha li għandek speċi ta' fin-nofs. Kif nifhimha jiena, ġifieri again, ġifieri mhix xi ħaġa li ġifieri qed immorru issa fl-aspett kulturali. Ġeneru huwa iktar kunċett magħmul mis-soċjetà. Ġifieri, allura jħalli l-individu iktar f'libertà biex jidentifika lilu nnifsu skont ma mhux biss orjentazzjoni sesswali. Ġifieri, inti għandek qisu żewġ sistemi, waħda qiegħda fil-qiegħ u hija l-fundament. li hija sess. Li hija sess, il-biological sex, u l-oħra hija aktar wiesa u fi aktar varjazzjonijiet. Isa bħal kuluri, għandek l-iswed u l-abjad, imma mbagħad għandek varjazzjonijiet sħaħ ta' kuluri. Ġifieri ma tagħmilx ħsara li inti jkollok ġifieri definizzjonijiet li jmorru oltre minn dak li huwa bioloġiku, speċjalment għax ikunu qed jakkomodaw dak li qed tesperjenza il-soċjetà. Int fil-bidu semmejt l-aspett ta' kultura. Il-kultura kieku jkollok tiddefinixxi x'inhu bioloġija jew x'inhu realtà bioloġika u x'inhu realtà ta' kultura. Waħda toħroġ minn natura, dak li hu, ġifieri mhix xi ħaġa tista' tbiddilha inti. Ma nistax ngħid ara għandi żewġ widnejn, min jaf li kieku tikbir li oħra ħalli jekk John jiġi warajja u jgħid xi ħaġa fuqi nisimgħu minn hemmhekk. Però kollok taqtana xarek għax-xorta ma tisma' assolutament. Ġifieri m'għandniex kontroll fuq aħna il-bioloġija, imma l-kultura hija dak li nitalmu. Ġifieri hija learned behavior, komportament li in-nies jitalmu minn xulxin. Ġifieri għalhekk ngħidu tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra u għalhekk ngħidu li tvarja bejn pereżempju kultura oħra, nazzjon u ieħor, mentri meta nitkellmu fuq ċertu affarijiet ta' bioloġija huma universali. Ġifieri tmur f'liema kultura tmur anke f'dawk li għadhom jgħixu ġifieri l-ftit bħala tribujiet, ġifieri iżolati mill-bqija tas-soċjetà. Hemm ċertu affarijiet bħal pereżempju ċertu emozzjonijiet, il-biża', il-bond li teżisti bejn il-mara u t-tarbija, ċertu aberrenza, ċertu komportament li ma jwassalx għal affarijiet sbieħ, pereżempju għall-inċest. Daw issibhom fi kwalunkwa kultura, allura jidhru li għandhom eruq bioloġiċi. Dik hija distinzjoni.